Fil-jiem li għaddew il-Prim Ministru Robert Tabela ta' sostentijaw lill-President Ukren Volodymyr Zelensky u l-poplu Ukren kif maqbija ta' 26 stat membru tal-Unjoni Ewropea għajr l-Ungerija ta' Viktor Orban qablu fuq pjan ta' 800 biljun euro. Dan ifisser illi Robert Tabela ivvota favur illi l-Unjoni tagħti aktar saħħa militari lill-Ukrajina biex tkun tista' tinnegozja mar-Russi u tagħmel tajjeb għal dak li qed jiġi deskritt mill-esperti bħala kollass fir-relazzjonijiet diplomatiċi bejn l-Istati Uniti u l-Ukreni. It-tnejn filgħodu Robert Tabela kompla jisħaq mal-ġurnalisti illi hu jrid il-paċi u ma vvotax favur illi Malta tinvesti biex ikollha l-ajruplani tal-gwerra jew tankijiet fit-toroq Maltin u Awċin. Fatti ovvji illi huma dettati mill-Kostituzzjoni ta' Malta illi ma tippermettilux. Ma' Net News, il-Prim Ministru stess ikkonferma li huwa vvota mal-qbija ta' 26 pajjiż għad-differenza tal-Ungerija. U l-kwistjoni tas-sigurtà u tad-difiża li qed nitkellmu fuq ir-riarmi ġifieri ta' 800 biljun euro, is-27 stat membru ivvotaw bl-istess mod. Pajjiżna vvota favur is-salvagwardji li kellna. L-Ungerija ivvotat kontra l-parti tal-Ukrajna mhux kontra l-parti tar-riarm ta' 800 biljun euro. Intant wara li vota favur u iswed fuq l-abjat kien fost il-qbija tal-Istati Ewropej biex ikunu ta' spalla serja mal-Ukreni issa Tabela qed idawwar kliemu u sansitra jixħed id-dubji dwar x'inhi l-intenzjoni vera tal-Unjoni Ewropea. L-Unjoni Ewropea f'din il-linja li sejra fiha li tinvesti 800 biljun euro li tista' tinvestihom f'temi soċjali bħas-saħħa, bħall-enerġija rinnovabbli, bħall-edukazzjoni, bħat-titjib fil-kwalità tal-ħajja, sejrin fid-direzzjoni tajba. Finalment, mistoqsi dwar x'qed jistenna li jkun il-pass li jmiss tal-Ukrajina la darba qed jisħaq li l-Ukreni ma jistgħu qatt jirbħu l-gwerra, Robert Tabela insista li għandhom ipoġġu mal-mejda għad-diskussjoni. Sta mistoqsi jekk jippretendix li l-poplu Ukreni ċedi, Prim Ministru saħaq li l-Ukrajina għandha bżonn kompromess.